Il-kampanja elettorali pożittiva tal-Partit Laburista ħallit il-marka tagħha fuq persuni minn oqsma differenti tal-ħajja. Silvana Brennan, ta' 4 tfal u fl-istess ħin b'impjieg, semmiet kif trabbi 4 tfal weħida u diġà nefqet mal-40,000 euro f'childcare. Għalhekk qalet li hija vera bżonn juża il-proposta tal-Partit Laburista dwar servizz ta' childcare b'xejn. Permezz tagħha aktar nisa se jkunu jistgħu joħorġu jaħdmu. Intervjena wkoll David De Gabriele, illi ġej mis-settur tat-teknoloġija tal-informatika. Tkellem dwar diversi proposti li hemm fil-manifest elettorali tal-Partit Laburista, fosthom tat-tablets li b'mod evidenti saret wara studju serju. Qal li l-manifest elettorali tal-Partit Laburista sar bi preċiżjoni għaliex inkluda lill-stakeholders kollha. L-opinjonista Godfrey Grima qal li l-Partit Laburista tul din il-kampanja elettorali wera maturità u intelligenza kbira. Qal li l-manifest tal-Partit Laburista ħoloq sentiment ġdid fil-pajjiż. Min-naħa tiegħu John Abela li ġej mill-qasam tas-settur finanzjarju qal li l-kampanja elettorali kienet waħda twila, iżda ħarġet differenza ċara bejn iż-żewġ partiti. Partit li qed jipproponi għal-futur u partit mixħud fuq in-negattività. Heathcliff Farrugia qal li l-mexxej Laburista Joseph Muscat diġà qed iwettaq dak li wiegħat għaliex f'din il-kampanja elettorali offra stil ġdid ta' politika. Faħħar il-mod kif il-Partit Laburista involva b'mod dirett li ċittadin fit-tfassil tal-manifest elettorali. Qal li huwa wieħed minn dawk li jissuġġerixxa li l-istipendja l-istudenti jiġu maħduma għabbażi l-għoli tal-ħajja u esprima sodisfazzjon tiegħu li l-proposta sabet posta fil-manifest. Min-naħa tiegħu Charles Bayliss, persuna LGBT, qal li huwa biss il-Partit Laburista li verament se jħares id-drittijiet ta' dawn il-persuni. Fosthom bit-twaqqif ta' kunsill konsultattiv li flimkien mas-soċjetà LGBT f'pajjiżna ifassal liġijiet f'dan il-qasam. Tkellem ukoll il-Malti Awstraljan John Aquilina li qal li għalkemm ilu nieqes minn Malta 57 sena, jieħu gost jisma' lajta ta' Malta tagħna lkoll. Matul il-programm għamlu l-interventi tagħhom ukoll il-persuna li fassal il-manifest elettorali tal-Partit Laburista, il-Perit Carmen Uvella u l-President tal-Partit Laburista, Stefan Zrinzo Azzopardi. Carmen Uvella qal li l-manifest se jitwettaq kollu jekk il-poplu jagħtih il-fiduċja fid-9 ta' Marzu illi ġej fejn hemmhekk tibda it-triq tal-għaqda nazzjonali. Stefan Zrinzo Azzopardi temm billi qal li l-moviment huwa lest li jiġġieled kull forma ta' intolleranza f'kull qasam biex Malta tkun verament tagħna lkoll.